Id-droga kokaina li nqabdet mill-Korp tal-Pulizija f'Malta fl-aħħar 4 snin ammontat għal madwar 9 tonnellata, b'valur li jilħaq 30 miljun euro. Dan qalu l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa fil-programm VOVA li nota kif dawn l-ammonti ta' kokaina maqbuda, il-Korp irnexxielu jagħti daqqa sinifikanti li ġbiki kriminali involuti fid-droga. Żied li din ix-xejra turi kemm il-Korp qed jifoka dejjem aktar fuq il-ġlieda kontra traffikar ta' droga, aktar milli fuq il-pussess sempliċi, b'aktar minn 60% tal-każijiet li ġew investigati s-sena li għaddiet kienu relatati direttament ma' traffikar. Fl-istess waqt huwa nota kif il-fenomenu ta' droga qed jinbidel fuq livell globali, biswieq aktar interkonnessi u domanda dejjem tikber, partikolarment fl-Ewropa. Il-Kummissarju qal li s-sors ewlieni tal-kokaina tibqa' l-Amerika Latina. Daw il-criminal networks imorru għal estremi biex jitraffikaw id-droga saħansitra. Illum qed naraw jużaw anke submarines biex iwasslu id-droga, però t-teknoloġija ma tagħmilniex faċli lilna bħala korp tal-pulizija. Madana kollu mhuwiex biss it-traffikar fuq skala kbira li qed jinkwieta lill-pulizija. Fil-fatt, it-tieni xejra ewlenija hija relatata ma' kif id-droga qed tidħol f'Malta. Jiena minn riċerka għamilt sibt li fl-aħħar 5 snin iktar minn 50% propju 56% ta' drug importation f'pajjiżna li rnexxina naqbdu kienu bil-posta. Dan jindika li aktar minn nofs l-importazzjoni ta' droga li tinqabad qed issir bil-posta, fenomenu marbut mal-użu ta' dark web. Fenomenu mfisser mill-Kummissarju Gafa bħala self-drug importation. Madankollu enfasizza li lil miċ-ċifri l-akbar sfida l-ġejjieni tibqa' teknoloġija, partikolarment fejn jitlu komunikazzjonijiet encrypted li jagħmluha aktar diffiċli għall-infurzar tal-liġi biex tiġi interċettata attività kriminali. Mhix f'posta li inti għandek daw il-communication channels li laqqas l-operaturi tagħhom jgħidu m'għandhom aċċess għalihom peress li huma encrypted. Il-Kummissarju temm jgħid li s-sena li għaddiet kienet waħda r-rekord għall-qabdiet ta' droga f'Malta, b'9 tonnellata bejn kokaina u ħaxixa li ammontaw għal madwar 14 miljun euro fis-suq.